Media Link Communications għalhekk qiegħda formalment tirtira l-allegazzjonijiet kontra il-Ministru Refolo kif ukoll qiegħda tiskuża ruħha għal dak li ġara. Din hija d-dikjarazzjoni ta' Net Television ftit tal-jiem ilu, dan wara ġimgħat ta' attakki fuq il-Ministru Anton Refalo. Iżda s-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Chris Sajt ħadd m'għandu jerfa' r-responsabbiltà ta' dak li sar fil-konfront tal-Ministru Refalo. Dan anki jekk wara ġimgħat ta' allegazzjonijiet fil-konfront ta' Refalo u akkużi li kien talab il-vapur biex idur lura li fiċ-ċirkewwa, ir-riżulta li dan ma kienx minnu. Mistoqsi dwar dan waqt konferenza f'Għawdex Chris Sajt wieġeb hekk. Issa li rtirajtu kollox dwar dan il-każ min se jerfa' r-responsabbiltà. Għandek żball aħna għamilna stqarrija fuq Irtirajtu u tlabtu apoloġija. Aħna għamilna stqarrija fuq dak li qal il-Ministru Refolo bil-ġurament. Għal diversi drabi il-kap nazzjonalista Simon Busuttil kien qal li minħabba dan il-każ il-Ministru Anton Refalo għandu jirreżenja. Mitlub jgħid jekk Simon Busuttil qaġġilx meta għamel dawn id-dikjarazzjonijiet, Sajt dawwar is-suġġett fuq temi oħra għalkemm fil-konferenza kellu jirrepeti dak li ntqal fuq Net Television. Aħna noqogħdu fuq il-kelma tal-Ministru illi ma kienxu li tal-ordni biex il-vapur idur. Intant Chris Sajt qal li l-Gvern ma ebda inizjattiva l-Gżira Awċija, għalkemm fl-istess ħin kellu jammetti li t-turiżmu fil-Gżira Awċija żdied. Fejn jidħol it-turiżmu Għawdex l-aħħar sena ra titjib fl-ammont ta' turisti li ġew Għawdex. Operaturi fis-settur turistiku jgħidu li dan seħħ grazzi għall inizjattivi bħal GoZo Free Travel Weekend u GoZo Weekend Valentine Special li żiedu bil-kbir it-turiżmu lejn Għawdex.